Fil-Teatru tal-General Workers Union il-Kummissjoni Għolja tal-Indja f'Malta organizzat avveniment biex ifakkar il-formazzjoni tal-istat ta' Rajasthan 76 sen ilu. Dan l-avveniment, l-ewwel tax-xorta tiegħu f'Malta, mhux biss fakkar it-tradizzjonijiet ta' dan l-istat, iżda kien maħsub biex isaħħaħ ir-rabtiet kulturali bejn Malta u l-Indja. L-avveniment beda billi nxtelet lampa bin-nar li tissimbolizza qatt sempliċi iżda profond tal-arfin, l-għaqda u l-bidu ta' xi ħaġa speċjali. F'din l-attività kulturali l-mistiedna setgħu jesperjenzaw ikel u sfin tradizzjonali Indjan, speċjalment mill-istat ta' Rajasthan. Fost il-mistednin, disinjaturi lokali ta' fama internazzjonali. Għanna lil-Jyoti hawnhekk li hija minn Mumbai, waħda mill-street kids ta' Mumbai. Waħda mitfalli nejnu emmek u l-erba li ġej għanna il-fashion show u din dejjem kella ħolma li tixtieq issir modella u ġibnija biex timmodella fix-show tagħna. Għandu naqra esperjenza. Hija xi ħaġa speċjali li tkun taf li għejnt il xi ħadd biex il-ħolma jsir realtà hija xi ħaġa vera sabiħa. I'm very excited and nervous. Il-Kummissarju Għoli tal-Indja għal Malta, Gloria Gangte, qalet li dan l-avveniment qarreb iżjed lil Malta mal-Indja f'ċelebrazzjoni tipika mill-istat ta' Rajasthan.